Inkontru, l-almanakk kulturali introduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Fil-Valletta Contemporary, l-artist Gilbert Calleja qed itella wirja ta' pitturi u tpenġijiet li permezz tagħhom jirrifletti fuq il-ġisem uman. Għal sena oħra, studenti tal-Università ta' Malta se jkunu qed itellaw il-KSU Students Fest li din is-sena ingħata titlu The Greatest Show. Tliet produzzjonijiet teatrali lokali li ġew iffilmjati meta kienu ttellaw se jkunu qed jintwerew mill-ġdid f'ambjent ta' ċinema ġewwa Theatre Next Door waqt il-Ljieli Teatrali. F'dar il-Mediterran għall-konferenzi, l-Orchestra Philharmonica ta' Malta se ttella l-Foundation Day Concert tagħha bil-mużika ta' Betxik Smetana u Johannes Brahms.